Hello. Hello, inti Amberi kantanta? Iva. Għana, ċeplitlek il-tfajla tijaj fil-bidu tal-ġumma. All right. Rachel għawa l-booking All right, Iva, all right, Iva. Isma, għax, di għabdet u-bukjat min jedda u ma għaditx t-konsulta mija, ju jena xtaqt li kolli rockmas fil-qoddis, inti ma tkaltax rockux? Le, mux problema, nkantek ikolli, skont songs, ovvjament, u t-taddat taħħom. Le, minti għandek grupp, għax jena xtiq grupp, ġifiri, bid-drums kollox. Ġifiri għandek tijak inti? Le, jena nipreferi, għaxi trit li l-ek, u jena nipreferi rockmas, ma rridx ħafna rit waqt il-kant. Mela għu rockmas, u ma niznuħax istanajlek. Ma nistani ġi għad-deposit, importanti ma tlifx il-deposit, di għabdet u marret minn jeddi ta' prozuntuża li għadet bukja, minn ma tajt li. U ma nxie tlif il-depositu. Ma tatnix deposit ta' ma Rachel, fakkarni naqra d-data. Xieġi firma ta' tex deposit, l-24 ta' Lulju n-naxxar, fis-6:30 il-qoddisa. Ħanajdlek jiena da barra bħalissa ħaniċċekkjaw nerġa' nċempillek taf kien nasal id-dar għax ma nafx bl-eżatt. Ejja, ma mhux toqgħod tiżloq li minna ta' għax kull ma ddew 4 ijiem dan jiġifieri ta' xejn mela ma niżloqx. Ne, ma taf li tagħtek deposit dan il-braħ lula. Ħanajdlek isma' li naqra ħankellmek jiena. Jiena qiegħda barra. Xan nasal id-dar niċċekkja kollox fuq id-diary u nerġa' nikkontattjak jiena ta' jekk tatni d-deposit ta' 80 euros mhux problema, inti jomlok, ibgħathomlok bil-posta, ibatlek ċekk. Għax jiena deposit ta' 300 euro ġifieri jiena u wara 300 euro deposit? Sorry? 300 tagħtek. Le, ta' għandek żball ta' 80 euros id-deposit tal-kuntratt jekk għalet 300 euros suppost għandha l-kuntratt u tara li 80 euros kellha tagħti deposit, 300 euros ma tatni żgur. Xi ġifieri tajt li ġifieri ma tagħtekx 300 euro? Le, ma tatnix 300 euros ta'. Allura x'hemm li tbihom bi 300 euro? I'm sorry ġifieri jekk ma nirranġawx. Nikxfek ma' kulħadd, ma' kulħadd nikxfek. Għax id-deposit they're not refundable. Jekk ma tbiljaċ miegħek, I'm sorry, dik mhux problema tiegħi. Ġifieri sewwa. No, I'm sorry. Sewwa tissuspetta ġifieri ma tix ittiju lil lura d-deposit f'temna. Fuq il-kuntratt għandha miktub li d-deposit is not refundable. Mux problema nibatila il-kontrat li firmajtuħ intom it-tnejn suppost, għax suppost għam il-firma tijak u koll, u dan. Għalek ċempiti, għax meċ il-firma tijaj. 80 euros is not refundable, but I'm sorry, sir, dik mux problema tijaj li jintom biltu fuq rock band jew hekk. Mela ħana bżak minn issa. Dik ma tfajla tijak. Wara din il-telefona taħmura tal-konsumatur jena u kien se jkun najt il-medja kollha bi. Mela, għura tal-konsumatur, u għandu il-kontrat, not a problem at all. Ejva, ħana. Għandu il-konsumatur, nistamurien għandu il-konsumatur li naġġa titolbni 80 euros deposit, meta inti bukjat u firmajt il-kontrat li għatuża servizz tijaj. Those are not refundable, I'm sorry. Ħanajdlek għax. U jiena nista' ngħid il-konsumatur ukoll qed timmala famani li jiena tajtni 300 euros. Le, ħanajdlek oħra. Mela jim ħamur 300 euro minn taħt. Sawa edha ġellidni ma tfajla meta lajjen. Tista' tfajla tiegħek fuq il-telefon please ankelli ma ħanara fejn 300 euro għandek żball ta' mister. Għandek żball ta'. Veru jitlalkom marraskom, il-popolarità dak li tagħmel u bat li ġibkom Mela, għandhom dan il-number u mbagħad nerġa' nirrispondik ta'. U meta jkollok xi problema mhux tiġi tiddilja miegħi l-ewwel kellem it-tfajla tiegħek għax li tħawat minn tisser. Għasili qed timmala famani tajdi 300 euros u that is not professional, that is not fair li tiġi tajli tnajti 300 euros u jekk jogħġbok għajt it-tfajla tiegħek li x'kien tasal tkun komda ċempilli ħanara fejn qalet tagħti 300 euros għax żbaljata waħda jwan. Lesta żvugajta? Nista' ngħidlek l-aħħar ħaġa jiena. Mela li għajdni. Din hija telefonata Candid jiena Carlo Borġbonaċi. Oh my God! Bis-serjetà!